Il-Prim Ministru ta' Malta Joseph Muscat ma jridx jgħid fiex ħin ġie infurmat bl-isparatura li saret minn xufier ta' Ministru tal-Kabinett tiegħu. F'konferenza tal-aħbarijiet taħt it-tinda fi Pjazza San George wara d-diskors tal-kap tal-Oppożizzjoni fil-Parlament mistoqsi minn dan l-istazzjon, Joseph Muscat qal li ma jafx fiex ħin ġie infurmat bl-isparatura. Inti meta sirta bl-isparatura? Għamel il-mistoqsijiet u mwieġbek. Meta sirta Għamel il-mistoqsijiet u mwieġbek. Iva, għamel il-mistoqsijiet, qed għamel l-ewwel mistoqsijiet, għamel il-mistoqsijiet u mwieġbek. Għamel il-mistoqsijiet kollha mwieġbek jekk jogħġbok. Meta sirta bl-isparatura? Kien għarf l-għaxija. M'għandix l-arloġġ fuqi. Żgur li ma niftakarx. Żgur li ma niftakarx, ma noqgħod nara biex tidħol li telefonata jew biex ninsir naf. Xufier ta' Ministru li tiegħek spara tiri lejn il-tura. Kif ma niftakarx fiex ħin sirta u kif infur Sirt naf fil-għaxija. fiex ħin. M'għandix il-log issa jekk dak tipprova niċċekkja biex indaħal it-telefonata, ma naħsibx li għandi inkoqiet hawnhekk illi noqgħod ngħidlek waqt qed niddiskutu l-diskussjoni dwar il-budget biex jindaħlet li telefonata jew ġejt informata. Mistoqsi wkoll minn dan l-istazzjon biex jgħid min bagħat l-informazzjoni lid-Dipartiment tal-Informazzjoni biex imbagħad ħarġet stqarrija skorretta l-4 filgħaxija dwar il-każ, il-Prim Ministru ħarab milli jwieġeb. L-istqarrija tal-4 filgħaxija kienet tajt li l-isparaturi kienu warning shots li ġew sparati fl-ajru wara ir-riżulta li din kienet gidba għax it-tieri ġew sparati lejn vettura persuna fiha. Però Joseph Muscat, il-Prim Ministru ta' Malta, ma jafx min bagħat din l-informazzjoni. Allura minn bat l-DOI biex toħroġ l-istqarrija, korrett? Skużi? L-istqarrija li ħarġet mill-Ministeru l-4 filgħaxija. Taħt minn bata. Il-proċedura ta' DOI normali. Min għarraf li DOI dak li ġara biex din Il-proċedura normali ta' DOI. Il-proċedura. Għamil il-mistoqsija, grazzi. Ma waġibniex minn bat l-DOI. Minn bat l-DOI. Weġibtek, grazzi. L-importanti li l-Ministru. Diġà kellek iċ-ċans li nagħmel il-mistoqsija. Jien minix impjegat ta' DOI biex għamlejnek il-proċedura. Però inti il-Prim Ministru, inti għandek ir-responsabilità. Grazzi, Dan ikompli qajjem tħassib dwar min bagħat informazzjoni li wara rriżulta li kienet skorretta u allura jkompli qajjem mistoqsijiet dwar dak li l-Oppożizzjoni qed issejjaħ cover-up ta' inċident gravi fejn xufier ta' Ministru spara lejn persuna bil-konsegwenza li seta' qatilha.